huwa fil-fatt l-aħħar ministeru li huma jirċievu qabel jaslu għal pass importanti ta' djakonat li huwa l-ewwel livell biex ngħidu hekk fl-ordinazzjoni sagra illi s-sena ta' wara djakonat imbagħad eventwalment tingħata il-presbiterat. Għal-benefiċċju ta' dawk illi ma qabdux mill-bidu l-introduzzjoni tiegħi, dan huwa Francesco Piottart illi isellmilkom u jilqakom f'xandira diretta mill-Bażilika u Kolleġjata ta' Marija Bambina fix-xara it-twelid tal-Verġni Marija, fejn dalgħodu sejrin inwaslulkom xandira diretta tal-Quddiesa mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma illi fija se jingħata il-Ministeru tal-Akkwalitat lis-seminaristi Anthony Joe Borch minn din l-istess parroċċa u Fabio Cini mill-parroċċa ta' Marijam Tella-Sema fiż-Żebbuġ. L-Akkwalitat huwa wieħed mill-ministeri li jingħataw is-seminaristi fil-mixja tal-formazzjoni tagħhom lejn is-saċerdozju qabel eventwalment imbagħad jirċievu l-ordni djakonali, l-ordinazzjoni djakonali għad-djakonat jiġifieri u l-ordinazzjoni presbiterali. Il-fatt l-Akkwalitat huwa l-aħħar ministeru li jingħataw qablu jkunu rċevew dak tal-lettorat. Lettorat li permezz tiegħu wieħed jingħata l-mandat mill-Knisja biex ixandar pubblikament il-kelma t'Alla, prinċipalment bil-qari tagħha waqt il-quddiesa waqt il-liturġija, waqt li l-Akkwalitat jingħata lil dawk li l-Knisja tihom il-mandat li jaqasmu l-Ewkaristija dan bitqarbin fil-quddiesa u lill-morda u l-anzjani fid-djarhom. Hija drawwa sabiħa fil-liturġija tal-Knisja illi il-Ministeru tal-Akkwalitat almenu fid-Djoċesi ta' Għawdex jingħata frabta ma' wieħed mill-ħdud ta' żmien qaddis tal-Avvent. Illum 30 ta' Novembru l-aħħar jum tax-xahar ta' Novembru il-Knisja tibda dan iż-żmien qaddis tal-Avvent imqaddis. F'dan iż-żmien tal-Avvent, il-liturġija tħejjina għaċ-ċelebrazzjoni tal-miġja ta' Ġesu fostna bħala bniedem fil-misteru tal-Inkarnazzjoni. Fil-waqt li tħeġġeġ fina sens ta' stennija għat-tieni miġja tal-mulej fl-aħħar ta' żmien. Waqt din il-quddiesa, Monsisqof Anton Tewma se jagħti l-Ministeru tal-Akkwalitat lis-seminarista Anthony Joe Borch mill-parroċċa tagħna u l-seminarista Fabio Cini mill-parroċċa taż-Żebbuġ. Permezz tal-Ministeru tal-Akkwalitat, dawn ħutna se jagħmlu pass eqreb fil-mixja tagħhom lejn is-saċerdozju. Lilhom se jingħata l-uffiċċju li jkunu ta' għajnuna għall presbiteri u djakni fil-qadi tal-Ministeru tagħhom, kif ukoll li bħala ministri straordinarji ta' tqarbin iqarbnu lill-fidili fiċ-ċirkustanzi straordinarji. L-akkordi jiġu affdati wkoll l-espożizzjoni pubblika tas-Santissimu Sagrament. La darba ġew maħtura b'mod speċjali għal dan il-Ministeru, l-akkordi għandhom ifittxu bħeġġa kbira li fis-sagrifiċċju ta' Kristu ikun il-ħajja tagħhom. L-intenzjoni ta' din il-quddiesa ser tkun għal Wistin Bartolo, Grezzju Mananni u Giuseppe Biġeni. Smajna hemmhekk l-animatur illi tagħna introduzzjoni tajba ħafna tat-tifsira ta' dan il-Ministeru tal-Akkwalitat. Il-Korġ kejken illi sejjer janima din iċ-ċelebrazzjoni u għal-koll is-soltu janima iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa tal-11 kull nhar ta' filgħodu fil-Knisja Bażilika tax-Xara. Nkantaw flimkien mal-kor.
Il-kor qiegħed ikanta siltiet mill-salmi u l-kitbiet tal-profeti adatti wkoll għal dan iż-żmien qaddis tal-Avvent li l-Knisja qed tibda llum, żmien mifrux fuq 4 tiħdut illi fih il-Knisja torjentana permezz tal-liturġija tagħha lejn l-aħħar żminijiet, lejn il-miġja tal-mulej fil-glorja, imma wkoll il-miġja tal-mulej fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Kif imbagħad lejn it-tieni parti ta' dan iż-żmien nibdew noqorbu wkoll biex inħejju l-qalb tagħna għat-tifkira solenni tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu fil-milied. Kif tistgħu taraw anki fuq l-iscreens tagħkom il-lewn li l-Knisja xxied fil-liturġija tagħha f'dawn il-jiem tal-Avvent huwa il-lewn vjola li huwa l-lewn penitenzjali kif ukoll regali fakkarna fi Kristu li huwa is-Sultan tagħna. Il-ħadd l-għadda għadna kemm iċċelebrajna il-festa ta' Kristu Re. Għalhekk jew anki inħallu jnebbaħna dan il-kliem li qed nisimgħu jitkanta qawwu qalbkom u elfgħu raskom jgħidilna l-profeta għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Se nisimgħu dan il-messaġġ mod aktar qawwi f'Iżajja fl-ewwel qari tal-lum. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti, eżis inġbarna fl-imkien biex nibdew sena ġdida, s-sena tal-Knisja, l-lum u għal-ewwel ħadd tal-Avvent u ser nerġgħu nibdew mill-ġdid nikkontemplaw u nagħmlu esperjenza tal-ħajja ta' Ġesu. Mit-twelid tiegħu li niċċelebraw fil-miliet li issa nibdew inħejju għalih, sal-mewt u l-qawmin tiegħu it-tluħ tiegħu fis-sema, iktar il-qudiem matul is-sena. Imma din l-istorja tagħna, l-istorja tiegħi, l-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. U għalhekk niċċelebrawha għax aħna qegħdin fija, qegħdin f'din l-istorja u din l-istorja qiegħda fil-ħajja tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej bitħejjija biex hu jiġi fina biex niċċelebraw ukoll loti ta' dan il-Ministeru tal-Akkwalitat lil dawn iż-żewġ żgħażagħ Anthony Joe u Fabio, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu lil mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin. Billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda li bis-saħħa ta' emejjel tajba joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-leminija tiegħu u jisħoq ilhom is-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Knisja fil-liturġija tagħha tal-kelma għal dan iż-żmien tal-Avvent tieħu tislet siltiet sbieħ mill-kitbiet tal-profeti, il-profet Iżajja li jurina triq il-ġdida li se jġib il-mulej. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-kelma li ġiet fdera lil Iżajja bin Amos dwar Ġuda u Ġerusalem. Qatt jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej
tola l-fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa l-fuq mill-lolijiet. Leja għad jiġru il-ġnus kollha. Kotra ta' popli għad jiġu u jgħidu ħalli mmorru u nitilgħu fuq l-olja tal-mulej lejn id-dar ta' Alla ta' Ġakob biex jallimna triqatu u nimxu fil-modijiet tiegħu. Għax minn Sion joħroġ it-tagħlim u l-kelma tal-mulej minn Ġerusalemm. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' sentenza bejn ħafna popli u huma jibdlu xwabel tagħhom f'sikek tal-moħriet u l-lanet tagħhom f'imniġel. Ebda ġens ma jerfax xabla kontra ġens ieħor u s-sena tal-gwerra ma jitalmuwiex iżjed. Ejja dar Ġakob ħalli nimxu fid-dawl tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Nisimgħu issa l-kant tas-Salm meħud mis-Salm 122 immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta għaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta għaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta għaluli jimmorru f'dar il-mulej. Diġa edin riġlejna fi bwibek Ġerusalem. Fraħt meta għaluli sejrin f'dar il-mulej. Ġerusalem ibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja jitribu jitribu tal-mulej. Fraħt meta għaluli sejrin f'dar il-mulej. Minħabba fħuti u l-ġirien tiegħi jiena ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna jinfittix lek ir-risq. Fraħt meta għaluli sejrin f'dar il-mulej. Anki San Pawl fit-tieni qari jkompli mal-istedina tal-profeta Iżajja sabiex nimxu fit-triq li l-mulej qed jistedinna lija triq tal-konverżjoni, it-triq li fiha jeħtieġ inqumu min-nas tagħna. Nisimgħu. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl oppostu lir-Rumani. Ħuti, waslet is-sija li intom tqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna hija eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għodu għadda u qorob il-jum. Inwarbu mela l-emil tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl. Ngħixu kif jixra bħal bin-nar, mhux bl-ikel żejjed u s-sokor, mhux biż-żina u t-baħrit, mhux bil-ġlied u lejra, imma ilbsu l-Sieda Ġesu Kristu u ħallukom mill-ħsieb tal-ġisem u l-ġibdiet tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Inqumu bil-wieqa. Uri li jenna mulej it-tiba tijek u s-salvazzjoni tijek għatina. Il-tema kollha tal-Avvent hija l-istennija u tħejjija għal-miġja tal-mulej. San Pawl għalinna biex nagħmlu dan billi nilbsu lil Ġesu Kristu. U Ġesu nnifsu fil-Vanġelu ta' San Mattew jurina kif għandna nħejju wkoll il-qalb tagħna għal-miġja tiegħu, miġja ta' salvazzjoni. Għax ma nafux il-jum meta dan għad iseħħ. Il-Vanġelu mxandar mill-Arċipriet Dun Daniel Sultana.
Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Gloria lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħal fi żmien Noe hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu, jiżewġu, sa dakinhar li Noe daħal fl-arka u b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-dilluvju u ġar lil kulħadd, hekk tkun il-miġja ta' bin il-bniedem. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Issru mela, għax ma tafuħx il-jum li fih jiġi sitkom. Kunu wafu dan, li kieku sit id-dar kellu jkun jaf f'liema sara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nibqgħu bil-wifqa biex nirċievu. Din il-kelma ta' Ġesu mhijiex kelma li tbeżza, imma kelma li timla lill-qalb bit-tama. Qegħdin propju f'din is-sena mqazza tat-tama, ejjew aħna nimlew f'dan iż-żmien tal-avvent il-qalb tagħna bit-tama li ma tqarraqx, illi l-mulej Ġesu qatt ma jitlaqna weħedna, għalhekk il-miġja tiegħu hija miġja kontinwa fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Wara li smajna x-xandir tal-Vanġelu, issa nisimgħu ir-riflessjoni l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma f'din l-okkażjoni ta' dalgħodu mhux biss l-ewwel ħadd tal-Avvent sena, imma wkoll ir-rit tal-istituzzjoni tal-akkolitat. Però qabel dan se ssir is-sejħa tal-akkolit il-ġodda. Anthony Joe Borch mill-parroċċa ta' Twelid tal-Verġni Marija, ix-Xara. Fabio Cini, mill-parroċċa ta' Marija Mtella fis-Sema, iż-Żebbuġ. Ekku dik kienet is-sejħa bl-ismijiet tagħhom lil dawn iż-żewġ seminaristi li ftit ħin ieħor se jingħataw il-Ministeru tal-Akkolitat. U issa insegwu l-omelija tal-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Il-qari li għadna kif smajna, ma tantx jitkellem tajjeb fuqna, għax iqabbel lin-nies ma dawk li huma storduti, ma dawk li huma reqdejn. Iqabbel lin-nies jiġifieri lilna ma dawk li huma aljenati. Iqabbel lilna ma dawk li ngħixu fis-sakra. Iqabbel lilna ma dawk li jiġru affarijiet madwarna u lanqas nindunaw. Isu maħniex ngħixu f'dinja. Dan seħ kemm fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja, kemm San Pawl kif ukoll Ġesu fil-Vanġelu. Imma tgħid veru aħna daqshekk storduti, imma tgħid veru aħna daqshekk fis-sakra, imma tgħid veru li aħna daqshekk reqdejn. San Pawl qalilna qumu min-nas. Ejxu bħal binar, tgħixux bħal bil-lejl. Aljenati, ma tafux fejn intom moħħkom mhux hemm. Imma tgħid hekk veru jew inkella forsi il-qari tal-lum qiegħed jeżaġera. U Ġesu jgħidilna issru biex ma jiġrilkomx bħal fi żmien Noe, għax fi żmien Noe kienu jieklu u jixorbu u jiżewġu u jiżżewġu. Imma mhux fi żmien Noe biss jieklu, jixorbu, jiżewġu, jiżżewġu anki aħna, hawnhekk Ġesu isemmi żewġ bżonnijiet importanti ħafna lina illi ngħixuhom kontinwament fil-ħajja tagħna. Nieklu nixorbu il-bżonn u x'hekk illi nimlew l-istonku tagħna. U kultant nippruvaw nimlew mhux biss l-istonku tagħna bl-ikel, imma anke nimlew il-qalb tagħna bl-ikel. Kultant ma jiġrilniex hekk, tgħid kemm għandi btitta biċċa ċikkulata, kemm għandi btitta xi ħaġa tajba, anki jekk tkun kilt u sodisfatt u forsi qed gerger li qed tiddendel zoqqok qed teħxien. Imma xorta waħda
tispiċċa tmur tiekol iċ-ċokkolata. Għaliex? Għax inti ma tkunx qed tipprova timla biss l-istonku tiegħek u tissodisfa l-ġuħ, imma qed tipprova timla xi ħaġa oħra. U l-istess tiżżewġu u żżewġu għalilna Ġesu fil-Vanġelu. Fi kliem ieħor infittxu li nissodisfaw il-bżonn tal-affettività, tal-imħabba. U kif jużaha Ġesu mhux tiżżewġu darba, imma tiżżewweġ il-mara tiegħek u mhux biss forsi ma tkunx kuntent bija, imbagħad tipprova tiżżewweġ oħra jew tipprova jkollok relazzjoni ma' xi ħadd ieħor. Hekk qed jgħid Ġesu. Ġesu qiegħed jikxef fil-fatt xi ħaġa li kollha kemm aħna nġorru fil-qalb tagħna x'inhi din ix-xi ħaġa. Illi hemm qisu vojt illi tħobbok kemm tħobbok il-mara tiegħek, iħobbok kemm iħobbok ir-raġel tiegħek, inti xorta m'intix għal kollox sodisfatt, inti xorta m'intix għal kollox sodisfatta. Hekk jew le. Ikollok kemm ikollok x'tiekol, tiekol kemm tiekol tajjeb, inti xorta waħda m'intix ma tħossokx sew, mimli għal kollox sew. Dejjem tonqos xi ħaġa fil-ħajja. U ħafna drabi x'jiġrilna nippruvaw nimlewa allura biktar ikel, nippruvaw nimlewa biktar relazzjonijiet. Taqla kemm taqla flus, inti xorta waħda m'intix kuntent bil-flus li taqla, bil-flus li għandek. Dejjem hemm kantuniera vojta li donna ma tistax timtela. U aktar ma tipprova timlija din il-kantuniera, donna aktar tikber. Għaliex għax ġo fina, ġo kull wieħed u kull waħda minna hemm dan l-avvent. Hemm avvent, l-avvent mhux qegħdin nibdewh u ngħixuh fil-Knisja biss, fis-sena liturġika, imma nġorruh fina. X'inhu l-avvent? Ix-xewqa li nimlew qalbna. Dik il-parti fina li nagħmlu x'nagħmlu fil-ħajja dejjem tibqa' mhix sodisfatta għal kollox. U l-avvent jgħinna niċċelebrawha din il-parti. L-avvent jgħinna nagħtu importanza lil din il-parti fina, mhux nippruvaw nifgawha biktar ikel, biktar xorb, biktar xogħol, biktar flus, biktar divertiment. Le, l-avvent jgħidilna ħarsu lejn dak il-vojt li hemm fik. Ħares f'wiċċu dak il-vojt. Aċċettaħ dak il-vojt. Għax dak il-vojt ix-xewqa li hemm ġo fik li Ġesu jiġi u li jiġi għandek. U jekk dak il-vojt ma timliħx b'Ġesu, l-ebda ikel, l-ebda relazzjoni, l-ebda flus, l-ebda xogħol, l-ebda divertiment, l-ebda safar mu se jimlieħ. Xejn u ħadd mu se jimlieħ. Allura lajta ejja mulej Ġesu, it-talba tal-avvent, qiegħda l-ewwel qabel kollox ġo fija, qiegħda l-ewwel qabel kollox ġo fejk, u din lajta tħossa kull meta wara li tagħmel ikla tajba, imma xorta waħda tħossok m'intix sew. Kull meta wara li jkollok relazzjoni tajba, imma xorta waħda tħoss vojt li mhux qiegħed jimtela. Għax ġo fina, ġo fija, hemm din lajta, ejja mulej Ġesu. U allura meta aħna noqogħdu ma' dan il-vojt, inkunu qegħdin nagħmlu dak li l-Vanġelu tal-lum jitlobna. Il-kelma waħda li qal Ġesu, isru, nisru. Inkunu qegħdin ngħixu bħal binar jekk aħna noqogħdu ma' dan il-vojt. Jekk dan il-vojt ma nimlewx, ma nifgawx b'ħafna affarijiet oħra u nistordu u niskru. Illum qed ngħixu f'dinja li kapaċi ssakkarna, li kapaċi niskru fija, imma f'tebqa' tajn kemm trott salib. Ma trid xejn biex tisker. Biżżejjed toħroġ il-mobile u timla minn għalejk dak il-vojt li għandek f'qalbek billi toqgħod tqalleb fil-mobile. Biżżejjed. Imma x'inti tagħmel tisker, tistordi, tgħix bħal bil-lejl mhux binar, m'intix tisar. Tisar ifisser li toqgħod mar-realtà tiegħek, li ma tiddejjaqx anki bil-vojt u bid-dwejjaq li tħoss ġo fejk, għax dak il-vojt u dak id-dwejjaq mhux għajr dik il-karba, dik it-talba. Ejja mulej Ġesu. Dalgħodu ser nagħmlu din il-konsenja, din l-lotja tar-rejt tal-Ministeru tal-Akkolitat. Xiġifieri tkun akkolitu.
dawn iż-żewġ żgħażagħ li qegħdin iħejju ruħhom għas-saċerdozju fil-mixja tagħhom għandhom tarġa tappa li tissejjaħ it-tappa tal-akkolitat. Fi kliem ieħor il-kelma akkolitu tfisser tagħmel kumpanija lil, tkun kumpan ta' timxi ma'. Jekk hawn xi ħadd minnkom li kien abbati jew jifhem xi ftejt fost l-oġġetti li nġorru fil-proċessjoni anki ta' tħol li għadna kif rajna ftit ilu hemm ix-xema ngħidulhom l-akkolti. Dawk li jakkumpanjaw, kien jakkumpanjaw bid-dawl lis-saċerdot, jakkumpanjaw bid-dawl lid-djaknu. Ma kienx hawn id-dawl tal-elettrik bħallhom. Jakkumpanjaw is-salib bid-dawl bix-xema, dawk li jakkumpanjaw. Kemm hi kelma sabiħa, kemm għandna bżonna fi żmien li qed ngħixu fih, illi ngħixu fil-kumpanija ta' li nakkumpanjaw b'mod speċjali nakkumpanjaw persuni li huma fil-bżonn. Dawn l-ewwel qabel kollox Anthony Joe u Fabio huma msejħin biex jakkumpanjaw lis-saċerdot li djaknu fuq l-artal biex jakkumpanjaw lil Ġesu fl-Ewkaristija. Imma Ġesu ħaj tad-demm u l-laħam u għaj il-persuni li niltaqgħu magħhom u li huma fil-bżonn fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Dik hija Ewkaristija, daqskemm dejn hija Ewkaristija. Jekk mhux iktar. Kemm għandna bżonn nies li jakkumpanjaw. Nies li jakkumpanjaw mhux sempliċement b'xogħol u biħlas. Għax nies li jakkumpanjaw b'xogħol u biħlas għandna ħafna. L-avukat jakkumpanja, l-perejt jakkumpanja, n-notar jakkumpanja, il-counselor, il-psychologist jakkumpanja, it-tabib jakkumpanja, nistgħu nibqgħu sejrejn. Imma nies li jakkumpanjaw b'vokazzjoni tal-qalb. Nies li jakkumpanjaw minn qalbhom billi jagħtu l-imħabba kollha tagħhom, il-ħajja kollha tagħhom lil persuni li jiltaqgħu magħhom, mod speċjali dawk li huma fid-diffikultà. U għalhekk illum nixtieq li nagħmlu talba għal Anthony Joe u għal Fabio. Nixtieq li din l-Ewkaristija li qed niċċelebraw hekk tkun verament talba li mhux biss talba għal żgħażagħ oħrajn. Għal żgħażagħ oħrajn. Hekk aħna u x'hekk l-idea tas-saċerdozju, tal-vokazzjoni saċerdotali, kull ma jmur u x'hekk qed issir xi ħaġa qisu kważi outdated. Imma hija sfortuna mhux għall-Knisja sfortuna għas-soċjetà, sfortuna għall-bniedem. Għax dak ifisser li jkun hemm inqas nies mogħtijin bħajjithom kollha bil-persuna kollha tagħhom mingħajr interessi ta' flus. Għalkemm nisbaljaw aħna wkoll anki hemmhekk. Imma mingħajr interessi ta' flus biex jgħinu lill-bniedem mod speċjali fid-djufija tiegħu. Il-mulej jagħtina li l-kol kemm aħna nkunu kapaċi noqogħdu mal-vojt li hemm fina, mal-vojt ta' qalbna u ngħidulu mulej ejna biex ma nimlieħx il-vojt bil-mobile, ejni biex ma nimlieħx bix-xorb, ejni biex ma nimlieħx bil-ħaxixa, bid-droga, ejni biex ma nimlieħx bid-droga, ejni biex ma nistordejx, ejni biex ma nimlieħx bl-irqat, ejni biex laqqas nimlieħ bil-mediċina, kultant nippruvaw nimlew anke bil-mediċina. Ejni dan il-vojt indawru f'talba, ejja mulej Ġesu. L-omelija ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma tagħlaq b'dik is-sejħa sabiħa ta' żmien l-avvent is-sejħa li bija l-Knisja fl-għeluq tal-Iskrittura mqazza l-Apokalissi tajjat u ssejjaħ lil Ġesu sabiex jiġi u ikun tassew l-arus illi jimla l-qalb tal-arusa. L-isqof fakkarna wkoll biex f'dan żmien tal-avvent infittxu li nizvojtaw il-qalb tagħna minn dak li mhuwiex tajjeb u nagħmlu wisa għal Ġesu biex tassew jidħol u jagħmar hemm. Dan nistgħu nagħmlu wkoll billi nisimgħu il-kelma ta' Alla u nirċievu l-Ewkaristija illi ħajwaslu fost l-oħrajn l-akkoliti. Nitolbu lil mulej għal dawn il-qaddejja tiegħu Anthony Joe u Fabio li huwa għażel għall-Ministeru tal-Akkolti. Nitolbuh jimlihom bil-barka tiegħu u jwettaqhom biex bil-fedeltà kollha jaqdu dan il-Ministeru fil-Knisja tiegħu. Namlu talba li jom f'qalbina. U Alla taħnina bla tarf,
int bibnek il-waħdini Ġesu Kristu tajt il-ħobs tal-ħajja lill-Knisja tiegħek birek lil dawn ħutna mażula l-Ministeru tal-Akkolti u għatihom il-grazzja li jaqduk bla jeda madwar l-altari mqazza tiegħek, iqasmu bil-fedeltà il-ħobs tal-ħajja lil ħuthom u jikbru dejjem fil-fidi u fl-imħabba għall-bini tal-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Issa l-akkoliti l-ġodda se jersqu wieħed quddiem l-isqof illi jagħtihom fidejhom il-ħobs u l-imbit il-kalċi u l-patena illi huma ir-reċipjenti li fuqhom jitqiedu l-ħobs u l-imbit għall-Ewkaristija imqazza. L-ewwel jersaq is-seminarista Anthony Joe Borch mill-parroċċa tax-Xara. Anthony Joe, hu il-ħobs u l-imbit għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza u għejx b'mod li jkun jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u lill-Knisja. L-istess jagħmel is-seminarista ieħor Fabio Cini mill-parroċċa ta' Marija Assunta fiż-Żebbuġ. It-talba illi tingħati hija talba tassew sabiħa għaliex tqabbel il-ħajja tas-seminarista ma' dak li kollu fideh. Fabio, hu il-ħobs u l-imbit għaċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija mqazza u għejx b'mod li jkun jixraqlek is-servi fil-mejda tal-mulej u lill-Knisja. Amen. Stedina sabiex l-akkollitu ifassal l-ħajja tiegħu fuq il-ħobs u l-imbit jiġifieri fuq il-ġisem u d-dem ta' Kristu li huma lotja tiegħu innifsu għal bnedmin. Hekk ukoll l-akkollitu jitgħallem ftit ikompli jingħata aktar dejjem għall poplu ta' Alla li ilu msejjaħ. Flimkien nistqarru dak li nemnu. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull smien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewijiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika li stqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet li stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti Jeżies il-mulej jinsab fostna li nġbarna ferħanin biex nisimgħu il-kelma tiegħu u niċċelebraw l-Ewkaristija. Niftħu qalbna qudiemu bit-talb u intennu ejja mulej u ibqa' magħna flimkien. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għall-imam din kollha membri tal-Knisja f'Għawdex biex fil-bidu ta' dan l-avvent iġeddu l-impenn tas-sara għall-miġja ta' Ġesu kemm fl-aħħar ta' żmien kif ukoll fl-ordinarjetà tal-ħajja ta' kuljum. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għall-komunitajiet li tagħhom aħna membri biex ikunu komunitajiet li jissawru madwar l-Ewkaristija, jikbru permezz tagħha u jsiru xhieda ta' qotja sieħa li tqarreb oħrajn lejn dan il-misteru għażiż. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għal dawk l-insara li minħabba sitwazzjonijiet ta' faqar, gwerer u vjolenza u minħabba nuqqas ta' vokazzjonijiet jinsabu mċaħdin mill-Ewkaristija biex il-moli jiżomma sħaħ fil-fidi fil-waqt li jispira lill-Knisja biex tiskopri modi ta' kif twassilhom dan l-ikel tas-sema. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għal Papa Ljun, għall-Isqof tagħna Anton, għall-isfqijiet u l-Presbiteri kollha, sabiex bil-ħajja tagħhom ikompli għanuna ngħixu dak li qegħdin niċċelebraw. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għal dawk kollha li huma mġarbin minħabba l-mart, il-faqar u s-solitudni biex isibu l-kuraġġ li għandhom bżonn permezz bl-għajnuna ta' ħuthom lil Sara
u blajnuna tal-mulej li hu t-tama li ma tqarraqx nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu għall-umanità sħiħa mifluġa minn tant gwerer biex kulħadd mill-kbir saż-żgħir jaraf ikun ambaxxatur tas-sliem u tal-ġustizza li jiġu mill-preżenza tal-mulej fil-qalb tal-bniedem. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. Nitolbu biex il-mulej jkompli jsejjaħ aktar persuni għal ħajja saċerdotali u reliġjuża fid-djoċesi tagħna u lil dawk li diġà qed isejħilhom jagħtihom il-qawwa biex iwieġbu b'ġenerożità. Nitolbu. Ejja mulej u ibqa' magħna. O Alla, intlajn tal-ħajja u l-ferħ tagħna. Ġeddidna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nimxu fit-triq tal-kelma tiegħek u nwasslu lill-bnedmin kollha l-aħbar sabiħa tal-feddej tagħna Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien tlabna għal poplu ta' Alla miġbur mhux biss hawnhekk f'din il-ġemgħa qaddisa imma wkoll mad-dinja kollha. Tlabna għal Papa Iljun bħalissa qed jagħmel l-ewwel vjaġġ apostoliku tiegħu fit-Turkija fejn iltaqgħu wkoll mal-Patriarka Bartilmew u flimkien firmaw dikjarazzjoni konġunta fl-okkażjoni tal-1700 sena mill-meta ġie mfassar il-kredu li aħna ngħidu nistqarru kull nhar ta' Ħadd, il-kredu ta' Niċea u Kostantinopli, kif ukoll l-istess Papa Leon il-lejla jew għada sejjer ikompli it-tieni parti tal-vjaġġ tiegħu dak fil-Libanu. Nitolbu tassew li dan il-vjaġġ iħalli il-frott spiritwali mixtieq mod partikolari għall-laqda fost l-insara, laqda maħutna l-insara ortodossi, l-insara tal-Vant, illi tista' tibda kif ingħad dik id-dikjarazzjoni konġunta biqbil fuq data waħda ta' dan iż-żmien qaddis tal-ġurnata l-aktar qaddisa dik tal-Għid il-Kbir. Il-moment tal-offertorju għal moment li fih flimkien mal-isqof u mas-saċerdoti u l-ġemgħa u preżenti noffru lill-missier l-offerta ta' ibnu, l-offerta ta' Kristu innifsu. Ma kienx hemm purċissjoni tal-offerti peress li l-ħobs u l-inbit diġà ġew ippreżentati f'idejn u minn idejn l-akkoliti il-ġodda. L-Arċipriet tal-Parroċċja tax-Xara, Dun Daniel Sultana bħalissa jinċensa lill-isqof u mbagħad lis-saċerdoti konċelebranti u l-ġemgħa hawn preżenti. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-missier li jista' kollox. Jilqanbulej minn is-sakrifiċċju għat tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek mill-ġejt li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina l-frott tal-fidwa li inta tina fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qed nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Oh,
Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ġisem imqaddes ta' Ġesu imsammar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dem imqaddes ta' Ġesu imċarċar għalija fuq is-salib. Jiena nħobbok u nadurak, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek u nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtejn kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għat li jinnaw kol il-wird tal-ħajta dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsom Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Indrija u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-għaqda miegħek, għamili magħhom minn faħruk minn sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikull li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, inti tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li ġej, li jerfa' fuq il-ħtija tagħna, ħenjin aħna,
li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kull wieħed u waħda minna mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Dan il-ħaruf bla teba jaċċenna xi ftit għalih ukoll Iżajja fl-ewwel qari llum fejn jagħtina stampa forsi xi ftit ideali ta' meta il-mulej tassew jaħkem fuq kollox u fuq kulħadd jitfarku l-armi tal-gwerra u jkun hemm biss is-sliem. Aħna danu li nitolbu mhux biss għal Ġerusalemm kif smajna fis-Salm imma d-dinja kollha fi żminijiet ta' konflitti fejn ħafna huma l-inċertezzi. Imma il-mulej kif nisimgħu mod qawwi il-messaġġ li joħroġ minn dan il-ġublew jagħtina tama illi ma tqarraqx. Aħna li ninsabu fid-djarna insegwu permezz tat-televiżjoni, permezz tal-mezzi soċjali tad-djoċesi jew xi mezzi soċjali oħrajn, kif ukoll permezz tar-radjiet komunitarji, ninaqdu f'dan il-mument ta' tqarbin imqaddes, komunjoni spiritwali. L-akkolit il-ġodda għall-ewwel darba qegħdin jaqasmu l-Ewkaristija. Anthony Joe u Fabio bħalissa qed iqarbnu lill-familjari tagħhom u wara jkomplu iwasslu it-tqarbin imqaddes lil ġema kollha preżenti hawnhekk fil-Bażilika tax-Xara. Niftakru f'dan il-mument biex nitolbu b'mod partikolari għal vokazzjonijiet. Kemm hu sabiħ naħsbu li dawn iż-żewġ akkoliti ġodda it-tnejn għandhom żewġ vokazzjonijiet oħra għal ħajja ikkonsagrata reliġjuża u saċerdotali fil-familji tagħhom. Anthony Joe jiġi ħu Matthew, is-saċerdot novel ġdid ta' djoċesi ta' Għawdex li ġie ordnat saċerdot fis-sajf illi għadda, waqt illi Fabio li huwa l-parroċċa ta' Żebbuġ għandu ħoħ Sergio illi huwa patri Franġiskan konventwal għadu kemm għamel is-sena l-oħra il-professjoni sempliċi jew temporanja. Kemm hu xira illi f'mument bħal dan inkomplu nitolbu għal aktar vokazzjonijiet mill-ħajja fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża mill-familji tagħna. Waqt niftakru wkoll li proprju l-bieraħ fis-Santwarju ta' Pinu bdiet il-ħidma pastorali tas-Sorjiet Ursolini fid-djoċesi tagħna ta' Għawdex propju f'dan is-santwarju fejn qed jagħtu servizz importanti ta' akkoljenza spiritwali. Għalikom il-telespettaturi u semmija illi ma tistgħux tersqu għad qarbin, ejjew nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma la darba bħalissa ma nistax nilqek fija sagramentalment, nitolbok tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba lik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ħarsu lejn iċ-ċokon tal-mulej. Il-mulej li huwa is-sultan tal-universu tal-ħolqien kollu jiċċekken taħt ispeċi ta' daqsxejn ta' ostja ċkejkna il-ħobs u d-dilja l-emba l-imbit. In-nuġ ġdid li ġie tradott tal-Malti minn Dun Joseph Bajjada
ir-rettur tas-seminarju Maġġuri ta' Għawdex li huwa wkoll saċerdot ta' din il-parroċċa. Sabiħ li f'dawn iż-żminijiet qawwija tas-sena, żminijiet liturġiċi, nisimgħu dawn l-innijiet propi ta' dawn iż-żminijiet partikolari sabiex propju it-talba tagħna tkun tassew arrikkita bil-kliem tal-liturġija u anki tal-innijiet li jakkumpanjawha. Aktar tard illum fil-Knisja Parrokjali u Arċipretali taż-Żebbuġ l-Isqof se jirrimexxi il-possess, jiġifieri l-bidu tal-Ministeru Pastorali ta' Dum Michael Said qed narawh bħalissa wkoll ipoġġi lura l-Ewkaristija fit-Tabernaklu bħala raj spiritwali tal-parroċċa taż-Żebbuġ. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu ta' ġej għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjex tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Berikkom iħariskom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajri lill-Alla. Nisimgħu il-kori kanta l-aħħar innu l-innu tal-proċessjoni tal-Eluq, l-innu tal-Ġublew tat-Tama. Tamitna int ħoġġiġa vera. Il-kliem tal-innu tal-Ġublew tat-Tama li l-Knisja Universali qed tiċċelebra f'dan iż-żmien u li bih nagħlqu din ix-xandira ta' dalgħodu mill-Bażilika ta' Marija Bambina fix-Xara fejn wassalnilkom il-Qudiesa Bloti tal-Ministeru tal-Akwalitat lis-Seminaristi Anthony George minn din il-parroċċa tax-Xara u Fabio Cini mill-parroċċa taż-Żebbuġ li issa minn hawn il-qudiem għandhom ukoll dan is-servizz fil-Knisja illi jaqsmu l-Ewkaristija mhux biss waqt il-quddies imma wkoll lil-morda fi djarhom u jistgħu wkoll jagħtu l-barka Ewkaristika. Ftit ta' xhur oħra huma jiġu wkoll jekk Alla jrid ordnati diakni mill-Isqof ta' Għawdex. Nitolbu għalihom, nitolbu għal aktar vokazzjonijiet illum ukoll 30 ta' Novembru hija l-festa tal-ewwel imsejjaħ, l-ewwel Apostlu Sant'Andrija, għalhekk nagħtu anke l-festa tajba il daw kollha li jġibu l-isem tiegħu. Qabel nagħlqu din ix-xandira nfakrukom illi l-lejla fis-6:30 fil-għaxija fis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu tibda il-serje ta' Lectio Divina illi biblisti differenti kif ukoll l-Isqof Anton jagħtu kull nhar ta' ħadd fil-għaxija f'dan is-santwarju. Se nibdew naturalment bl-ewwel ħadd tal-Avvent, inħeġġukom sabiex min jista' ikun preżenti fis-Santwarju ta' Pinu jekk le dawn il-Lectio Divina għal benefiċċju tagħkom illi tixtiequ segwuhom se jkunu dejjem imxandra diretti fuq il-YouTube u l-Facebook ta' Dioċesi ta' Għawdex għalhekk ingħaqdu magħna għal dawn il-mumenti ipprivileġjati tas-smigħ tal-kelma t'Alla u riflessjoni. Ejjew fit-tmiem din ix-xandira nagħlqu b'talba illi dawn iż-żewġ seminaristi akkoliti ġodda għażlu illi qiegħdu fuq is-santa ta' tifkira illi huma qasmu. Talba illi kiteb il-qaddis is-seduttur tal-Knisja wkoll San John Henry Newman. U li tgħidlek, Għażiż Ġesu, għenni biex inxerret il-fujħa tiegħek kull fejn immur. Fawwar il-qalb tiegħi bl-ispirtu u l-ħajja tiegħek. Idħol ġewwa fija u hu kontroll sħiħ tiegħi nnifsi, b'mod li ħajti tkun tirrifletti lilek biss. Iddi minn ġo fija, kun ġo fija biex kull persuna li niġi f'kuntatt magħha tħoss fija l-preżenza tiegħek. Ħalli jaraw mhux aktar lili imma lilek biss. Ibqa' miegħi,
ħalli nsir niddi bħalma tiddi int. Ħalli bekk insir dawra l-oħrajn. Id-dawra Ġesu ikun ġej kollu minnek, xemm ma jkun tiegħi. Tkun inti li tiddi fuq l-oħrajn permezz tiegħi. Għalhekk ħallini nfaħrek bil-mod kif inti tħobb l-aktar, billi niddi fuq dawk ta' madwari. Ħallini nxandrek bla ma nitkellem, mhux bil-kliem imma bl-eżempju tiegħi, bil-forza qawwija ta' dak li jiena nwettaq biex xhieda ċara tal-imħabba li f'qalbi tfawwar għalik. Amen. Palissa qed naraw anki l-akkoliti l-ġodda jieħdu ritratt tal-okkażjoni kemm mas-superjuri tas-seminarju u l-isqof u issa ma' sħabhom is-seminaristi l-oħra. Din hija l-komunità tas-seminarju maġġuri ta' għawdex nitolbu għalihom sabiex il-mulej jkompli jagħtihom id-den u l-erf fil-mixja tal-formazzjoni tagħhom. Mill-bqija eżis ma tfadalli xejn li flimkien mal-kollega tiegħi tekniku Charles Gambin, grazzi ħafna illi kontu magħna. Inselmilkom, nixtieqilkom il-ħadd u l-avvent